Huwa fatt magħruf issa li l-pont tal-Marsa huwa baxx għat-trakkijiet li jġorru inġenji kbar jew għal-vetturi u li oħra, tant li l-pont kien ser jerġa' jkun fiċ-ċentru ta' inċident ieħor. Dan hekk kif trakk kbir li kien qed iġorr inġenji tal-kostruzzjoni u tagħmir ieħor laqat it-tabella imwaħħla mal-faċċata tal-pont iżda evita li jolqot il-pont innifsu. L-inċident seħħ għall-ħabta tal-10 u kwart ta' tlieta filgħodu, hekk kif it-trakk wara li laqat it-tabella waqaf mal-ewwel biex bi ftit ċentimetri biss evita li jolqot il-pont innifsu. Din mhix l-ewwel darba li seħħ inċident simili. Friska fil-memorja ta' kulħadd jibqa' żgur l-inċident li seħħ f'April li għadda fejn trakk ieħor kien laqat il-pont f'inċident li ħoloq kjus twal ta' traffiku għal numru twil ta' sigħat li staġnaw l-inħawi. F'Ġunju li għadda il-pont għal darb'oħra ħelisa ħafif hekk kif kien ser jerġa' jintlaqat iżda x-xufier ta' trakk induna minn qabel li ma kienx ser jgħaddi minn taħtu u waqaf qabel biex b'hekk kien evitat inċident bħal dak ta' April. Matul il-ġimgħat li għaddew Transport Malta lestiet ix-xogħol kollu konness mat-tiswijiet neċessarji wara li l-pont kien intlaqat f'April li għadda.